Waqt il-Kumitat Parlamentari għal Kontijiet Pubbliċi l-4 wara nofsinhar l-Oppożizzjoni wriet nuqqas ta' fiduċja fl-Awditur Ġenerali u ridet toħodlu xogħlu dak ta' skrutinju. Dan waqt id-diskussjoni tal-kuntratt tal-Elettrogas. Permezz tad-Deputati Nazzjonalisti Beppe Fenekadami, Carola Kwelina u Ryan Kallus saret talba biex tinġab kopja tal-kuntratt tal-proġett tal-Elettrogas mingħajr partijiet iċċensurati. Dan wara li kien l-Awditur Ġenerali li kienet jiskrutinja l-kuntratt tal-Elettrogas. Hawnhekk l-4 deputati laburisti Glenn Bedingfield, Clayton Bartolo, Alex Muscat u Ian Castaldi Paris ma laqux din it-talba mresqa mill-Oppożizzjoni hekk kif saħħu li b'din il-mossa l-Oppożizzjoni mhux tirrispetta l-opinjoni tal-Awditur Ġenerali. Il-membri tal-Gvern komplew jgħidu li huma jafdaw fl-uffiċċju tal-Awditur Ġenerali u qalu li huma joqogħdu fuq il-kelma tiegħu. Il-wib tal-Gvern Glenn Bedingfield fisem il-Gvern saħaq li ma jridx jimmina l-fiduċja fisem l-istituzzjoni tal-Awditur Ġenerali. Taħna tanna rispettaw illi irridu noqogħdu fuq nisimgħu il-kelma tiegħu.